church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li ġaj ftaħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama fil-fidu fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Eżodu. Dak iż-żmien, meta l-sultan tal-Eġittu qalulu lill-poplu kien ħarab, il-farawn u l-qaddejja tiegħu bidlu fehmthom dwarhom qalu x'morna milna u bagħatna lill-Iżrael biex issa ma jaħdmilniex iżjed? U ħejja l-karru tiegħu u ħa l-poplu tiegħu miegħu. U ħa 600 karru magħżula u l-karrijiet kollha tal-Eġizzjani b'fizzjali fuqhom il-koll. U l-mulej webbes qalb il-Farawn, sultan tal-Eġittu, u dan għamel għal wara l-bliet Iżrael huma sejrin b'rashom merfuqa. U ħarġu għalihom l-Eġizzjani bil-kavallerija tal-Farawn, żwiemel, karrijiet u rikkieba bl-eżerċitu kollu. U laħquhom ħdejn il-baħar fejn kienu waqfu l-kamp, ħdejn Pierrot, biswid Baal Sefon. Meta l-Farawn kien qorob lejhom u li Iżrael refgħu għajnejhom u raw l-Eġizzjani resqin lejhom. U li Iżrael qabadhom biża' kbir u sejħu lill-mulej. U mbagħad qalu lil Mosè, jaqgħu ma kienx hemm oqbra fl-Eġittu biex ħriġna mmutu fid-deżert? X'għamiltilna biex ħriġna mill-Eġittu? Ma ddilekx aħna fl-Eġittu, ħallik minna, ħallina naħdmu għall-Eġizzjani. Aħjar naħdmu fl-Eġittu milli mutu fid-deżert. Mosè wieġeb lill-poplu, la tibżawx, żommu sħiħ u taraw is-salvazzjoni li se jġibilkom illum il-mulej. L-Eġizzjani li qegħdin taraw illum ma tarawhomx qatt aktar. Il-mulej jitqabad għalikom mingħajr xejn ma tagħmlu intom. Il-mulej qal lil Mosè, għax issejjaħ lili, għajt lill-Uliet Iżrael jerfgħu t-tinet tagħhom jitilqu. U int
Olli l-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar u forqu. U li Iżrael mbagħad jaqsmu fin-niexef fost nofs il-baħar. U wara, jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jien il-mulej, meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ. Flimkien? Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ. Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ. Żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Flimkien? Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ. Qawwieti u għanijieti l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Flimkien? Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu. L-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tafagħhom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerrieri tiegħu f'baħar il-qasab arraqhom. Flimkien? Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżla fil-qieħ. Lemintek mulej issebħed fil-qawwa. Lemintek mulej tfarrak il-għadu. Flimkien? Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien xi wħud mill-kittieba u l-Fariżej qabdu qalu l-Ġesu Mallem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżdu weġibhom sinjal iridu nisel ħażin u infidil. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona għamel 3 ijiem u 3 lili f'żaq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem għandu jagħmel 3 ijiem u 3 lieli fil-qalba tal-art. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwea tiqumu kontra dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw hawn min huwa aqwa minn Ġona hawnhekk. F'jum il-ħaq is-sultana ta' nofsinhar tqumu teħodha kontra dan in-nisel u tikkundannah għax jiġiet mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u waraw hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nisel ħażin u infidil. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu kif rajna fl-Evanġelju skont San Mattew lill-kittieba u l-Fariżej. Huwa kliem qiebes dan, kliem aħrax. Speċjalment meta tara il-talba li għamlu huma li għal-bidu tidher tarba magħmula b'edukazzjoni. Xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Għaliex din ir-reazzjoni ta' Ġesu? Għax fil-fatt jekk tara anki dan li jiġi qabel din is-silta minn San Mattew, tara li diversi sinjali kien għamel Ġesu u għal kull sinjal li għamel, għal kull miraklu, ir-reazzjoni tagħhom tal-kittieba u l-Fariżej tkun negattiva. Propju ftit qabel kien ħeles il-wieħed maħkum ix-xitan
U x'qalu? Qalu sinjal sabiħ dan? Qalulu inta falix il għaliex inti qed teħles il dan mix-xitan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten. U ftit qabel kienu wkoll fejja il-wieħed li kellu idu nixfa. U x'qalu fuqu? Għamilta nar ta' sibdin, m'għandikx tagħmel ħaġa. Kull sinjal li jagħmel irrifjutawh u sabu mezz kif ma jaċċettawx. Imbagħad ġewwaw u qalulu nixtiequ kieku naraw sinjal minn għandek. U għalhekk ir-reazzjoni daqshekk qawwija ta' Ġesu il għaliex kien jaf li qed jitratta ma' nies li għal xejn. Dawn is-sinjali li kien qed jagħmel għalihom kienu għal xejn. Huma rridu xi ħaġa sensazzjonali, spettakolari. Mhux dawn is-sinjali li bihom hu ifejjaq jagħti l-ħajja mill-ġdid, jgħin lin-nies. U għalhekk Ġesu jsemmi hawnhekk fi din is-silta dawk iż-żewġ ċirkostanzi mit-Testament il-Qadim meta jgħid fuq il-profeta Ġona li n-nies nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona, jiġifieri in-nies ta' widen għal dak li għal Ġona qed jidhirhom minnhom le, u anki għas-sultana ta' nofsinhar. Din li nsibuha dar-rakkont insibuh fil-ewwel ktieb ta' Slaten, meta dis-sultana ta' Saba għamlet vjaġġ twil mijiet ta' mili biex tasal għand Salamun ħalli tisma' l-erf ta' Salamun u taqmillu diversi mistoqsijiet. U fil-fatt meta tkellmu mbagħad u jkellimha Salamun u tara anki il-ġid kbir li kien hemm, tgħidlu din is-sultana tgħidlu dak li qaluli u ftit dejn dan li rajt huwa ħafna aktar minn dak li qaluli. Dis-sultana li fittxet li għamlet dal-vjaġġ twil biex tisma' l-erf ta' Salamun. U Ġesu jgħid hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Imma Ġesu jsemmi mbagħad din is-silta l-aqwa sinjal u jagħmilha din b'tixbieħa mal-ġrajja ta' Ġona. Hawnhekk qed jirreferi Ġesu għal dak li kellu jsir iktar tard, jiġifieri il-mewt u l-qawmien tiegħu mill-imwiet. U jgħid dan hu s-sinjal definittiv. Dak huwa s-sinjal li jagħti mbagħad sens lis-sinjali l-oħra li jagħmel Ġesu. Sa dan huwa messaġġ importanti għalina għall-ħajja tagħna llum. Il għaliex aħna għandna dan is-sinjal. U l-ikbar sinjal narawh propju fl-Ewkaristija meta aħna niċċelebraw il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Meta għandna lil Ġesu ħaj. Hemmhekk għandna l-aqwa u l-aħjar. Jista' jiġrilna però kultant li aħna wkoll infittxu dawn is-sinjali sensazzjonali jew spettakolari. Fejn fjena xi ħaġa qisha barra minn normal. U niġru wara dawn. Mentri Ġesu qed jgħid araw dak li hu l-ikbar sinjal u qimu u għejxu dan l-akbar sinjal li hu l-Ewkaristija. U għalhekk illum din nixtieq li tkun it-talba tagħna li aħna narfu dan is-sinjal li tagħna Ġesu li huwa ħaj u permezz tiegħu mbagħad diversi sinjali fil-ħajja tagħna fejn Ġesu ikun dak li jimxi magħna jakkumpanjana fil-ħajja tagħna. U jgħinna biex aħna fil-ħajja ma nfittxux affarijiet li jagħmlu storbju jew sensazzjoni spettakolari isom dawn
huma l-affarijiet importanti fil-fidi tagħna, ma l-fidi tagħna ikollha l-eruq fejn għandhom ikunu l-eruq. Jiġifieri f'Ġesu li huwa ħaj, l-Eukaristija fejn niċċelebrawh propju hawnhekk flimkien u jgħinna ħalli naċċettaw lilu b'qalb kbira, ma nkunux bħal dal-kittieba l-Fariżej illi dejjem b'xi mod jew ieħor irrifjutawh, imma jkollna qalb li dejjem tilqgħu taċċettah u tgħinna biex ngħixu tassew kif irid minna hu. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla wara li smajna din il-kelma tiegħu u nħalluha tidħol fil-qalb tagħna. Kun mudej mal-Knisja tiegħek għina biex kompli tilqa dejjem il-kelma tiegħek u tgħixha tagħti xhieda tagħha b'ħajjitha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tagħtina l-grazzja li aħna qatt ma jkollna qalb magħluqa għalik imma qalb li tilqek u biex tgħinna ngħixu il-kelma tiegħek fil-ħajja ta' kuljum nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għina mulej biex insibu fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija l-aktar ġrajja importanti, iktar moment importanti fil-ħajja tagħna li jagħtina mbagħad il-qawwa u l-forza għal-ħajja ta' kuljum nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk il-nies diversi pajjiżi li qegħdin isofru minħabba l-gwerer, minħabba l-aggressjoni, minħabba l-vjolenza, minħabba d-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmulek illum u żomna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddiż dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Għaxek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna
inti oġbok tatina l-grazzja biex minn qalba nroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristus idna. Għalhekk nissieħbu mat-tajja tal-anġli u fferħ kbir infaħruk u ntennulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Addis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusin. Għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mirrajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqni u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum. Affrinna tobietna, ma naffru minnu ħati għalina, u la daħħannix fit tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbeddu mill-immoddi tiegħu tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw
birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nitolbu llum dan ir-rożarju għal dawn kollha li jibatu il-ġuħ biex ikollhom l-għajnuna li jeħtieġu ħalli jgħixu b'mod diċenti. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta żina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġenera bih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saqt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġenera bih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saqt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Wara daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intjomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnadek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, wala daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba di marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kjuba ta' Filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-Morda. Itlob għalina. Kien tal-Mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-Migranti. Itlob għalina. Farax tal-Imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-Insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana li tolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Henna għalina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem
U bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġini kunu meħlussin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irreżnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li kalla f'dak l-ibnu fik Marija għedet il-fiduċa tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu il-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu. Imbirek l-kbir Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Birek it-tlodor jistaħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Giuseppe l-uskastismu tagħha. Birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.